Bħal kull staġun ieħor, l-istaġun li qegħdin fih bħalissa huwa staġun impenjattiv għal Malta Philharmonic Orchestra, b'kunċerti li bdew minn Settembru u ser jeħduna sa Lulju ta' din is-sena. It-tim tagħna ltaqa' mal-Malta Philharmonic Orchestra sabiex iwasslilkom l-aħħar tarif dwar il-kunċerti tagħha, kunċerti li qed ikomplu iżewġu x-xena mużikali ta' pajjiżna. Il-kunċerti huma ta' natura diversa, l-iktar li jkun hemm kunċerti sinfoniċi, kunċerti ta' formazzjoni kbira normalment isiru f'teatri bħalma huma Dar il-Mediterran għall-konferenzi u din sena kellna wkoll kunċerti li ttellaw fil-teatri Astra u Aurora ta' Għawdex fejn fihom l-orkestra setet tesegwixxi xogħlijiet repertorju sinfoniku ta' ċerta portata. Ngħidu aħna sinfoniji ta' Rachmaninov, Brahms, Beethoven, Dvorak u oħrajn. Apparti repertorju sinfoniku, l-orkestra tagħmel ukoll l-opri li jittellaw fil-Gżejjer Maltin, hekk ngħidu aħna f'Ottubru ikun hemm l-opri ta' kull sena li jittellaw fil-teatri Astra u Aurora. F'Marzu ta' din is-sena kellna l-Opra Tosca illi ittellet fit-Teatru Manuel bil-parteċipazzjoni tal-tenur ċelebri José Cura li anka kien responsabbli mir-reġija ta' din l-opra u iktar tard f'Ġunju, fi 17 ta' Ġunju, ser ikollna revival tal-opra Edith Cavell ta' Paolino Vassallo. Din hija produzzjoni ta' Pjazza Teatru Real biex tikkommemora il-100 anniversarju mill-mewt ta' dan il-kompożitur kbir Malti. Din l-opra kienet ittellet darba biss fit-Teatru Real, ma reġgħet qatt tittellet u propju għal din l-okkażjoni hija okkażjoni tajba illi nerġgħu nagħmlu revival ta' din l-opra hekk sabiħa. Din ser tkun fi 17 ta' Ġunju in concert version ġifieri fi Pjazza Teatru Real. Mhux l-unika kompożitur li l-orkestra ser tkun tagħti ġieħ lilu dis-sena, iktar kmieni f'Novembru tas-sena l-oħra, f'dan l-istaġun stess, l-orkestra daqqet iż-żewġ oratorji sbieħ tal-kompożitur Malti Joseph Vella, Rewwixta u l-Belt Rebbieħa, kienu xogħlijiet illi kien ilhom ftit ma jinstemaw u kienet opportunità tajba illi permezz ta' produzzjonijiet ta' Festivals Malta, kollaborazzjoni mal-orkestra setgħu jerġgħu jittellaw dawn l-oratorji. Però l-orkestra tesegwixxi anke mużika ta' ġenri oħra. Tagħmel kunċerti ta' mużika leġġera, ngħidu aħna orkestra, f'Marzu għandna mużika, iktar il-qudiem ikollna kunċerti ta' three tenors u anke kunċerti tal-familja. Ngħidu aħna f'Diċembru ittella il-film Pirates of the Caribbean bl-orkestra tesegwixxi live waqt li qed jidher il-filmat. Appuntamenti annwali fil-kalendarju tal-orkestra huma kunċerti bħalma ngħidu aħna il-Festival Paulus li jittella kull sena fir-Rabat Malta, il-Festival Victoria International Arts Festival fir-Rabat Għawdex u kunċerti ieħor Feel the Magic li wkoll jittella ġewwa Għawdex din is-sena ser jittella f'Mejju. Finalment, l-orkestra wkoll tesegwixxi kunċerti f'dan il-post Robert Sammutħol li huwa s-sede tal-orkestra fejn tagħmel il-preparamenti tagħha imma jintuża wkoll għal kunċerti ta' natura eżgħar u mużika da kamera.